Waqt zjara li għamel il-ħadd filghodu f'Xlokk, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kompla mhux biss iwassal il-messaġġ tal-partit, iżda jisma dak li għandhom xi jgħidu in-nies, okkażjoni li fiha Bernard Grech tkellem dwar l-importanza li qed jagħti l-Partit Nazzjonalista lis-sidien tal-ħwienet iż-żgħar kif ukoll lill-bejjigħa tal-monti. Akkumpanjat mill-mara tiegħu Mary, Bernard Grech iltaqa' ma' dawn il-bejjigħa u man-nies li kull ġimgħa jżuru dan il-monti popolari f'Xlokk. Kienu bosta dawk li waqt li tkellmu mal-Kap tal-Partit Nazzjonalista jirringrazzjaw għal-ħidma kontinwa tiegħu u faħru l-proposti li qed joħroġ bihom il-Partit Nazzjonalista. Oħrajn resqu l-ilmenti tagħhom dwar temi kurrenti, fil-fatt kienu bosta dawk li semmew is-serq fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Bil-Kap tal-Partit Nazzjonalista iwiet li gvern ġdid nazzjonalista jagħti l-flus lura lin-nies li fit-8 snin inserqu aktar minn 50 miljun euro. Familji u anzjani tkellmu ma' Bernard Grech anki fuq l-għoli tal-ħajja wara li fl-aħħar xhur il-prezzijiet komplew jisplodu l-fuq. Ħafna saħqu li kienu qed jistennew soluzzjoni aħjar għal dawn iż-żidiet qabel ma ġie ppreżentat il-budget. Iżda għall-Gvern Laburista l-euro 75 ċenteżmu hija żieda li ħaqqu jieħu il-ħaddiem Malti għas-sena d-dieħla li hija l-istess żieda għat-tieni sena konsekuttiva. Żieda li ma tirriflettix ir-realtajiet veri tal-familji. Xlokk Bernard Grech kien akkumpanjat mill-kellim ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter kif ukoll minn numru ta' kandidati tal-Partit Nazzjonalista.